L-ippjanar tal-infrastruttura ta' pajjiżna hija inadegwata ħafna meta wieħed jikkunsidra l-mod kif splodit il-popolazzjoni fl-aħħar snin. Dan kien konfermat mill-istħarriġ li sar mid-ditta EY u li wera l-falliment totali tal-Gvern tal-Labor bil-mudell ekonomiku illi l-istess Prim Ministru Robert Abela jidher li għadu qed ikaxkar saqajh sabiex ibiddel. L-istħarriġ preżentat l-erba' filgħodu wera li 49% tal-investituri barranin jaħsbu illi l-infrastruttura hija fqira ħafna biex twieġeb għal din iż-żieda fil-popolazzjoni. Fil-fatt, l-investituri f'pajjiżna qed jisqu li din iż-żieda fil-popolazzjoni qed tixħed sfidi kbar kif għal darb'oħra l-iżvilupp infrastrutturali mhux qed jirrifletti propju din iż-żieda. Dan filwaqt li insistew li l-mudell ekonomiku qed iżid il-pressjoni fuq l-għoli tal-ħajja u d-dinja tax-xogħol. L-istess investituri saħqu li huwa imperattiv li titfassal strateġija sabiex tiġi msaħħa l-infrastruttura u jsir investiment veru fil-ħaddiema. Meta ġiet preżentata id-dejta li nġabret minn dan l-istħarriġ, irriżulta illi Malta żammet l-istess livell fejn tidħol l-attrazzjoni għall-investiment għalkemm naqsu dawk li għandhom pjani li jinvestu l-operat tagħhom f'Malta. L-istħarriġ juri wkoll li fost l-akbar riski li kapaċi joħolqu sfidi kbar għall-isem tal-pajjiż fit-tliet snin li ġejjin hemm propju l-inkwiet dwar ir-reputazzjoni nfisha b'37% mħassbin dwar dan. Din ir-rata hija żieda mis-sena preċedenti. Skont is-servej tal-EY, 36% tal-kumpaniji qalu li biħsibhom ikomplu jespandu fis-sena li ġejja 10% inqas mis-sena l-oħra. Dan fost l-oħrajn kaġun tal-inflazzjoni għolja kif ukoll l-effett internazzjonali. L-isħarriġ wera li l-prezz tal-proprjetà kif ukoll l-għoli tal-ħajja idħallu effett qawwi fuq l-abilità sabiex jinstabu ħaddiema barranin ta' livell. Dan fil-waqt illi oħrajn jaħsbu li hemm bżonn ta' aktar pagi kompetittivi. Kollox kienu 68% dawk li qed ibassru li se jkunu għadhom qed joperaw f'Malta fl-10 snin li ġejjin, tnaqqis marġinali fuq is-sena li għaddiet. Intant f'diskors li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt din il-preżentazzjoni wassaħa illi pajjiżna preżentament jinsab f'sali pit-toroq meta in-nazzjon jistħoqlu futur aħjar. Għalaqstant huwa insista li l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista mmexxi minnu toffri attenzjoni assoluta fuq iċ-ċittadini fejn l-integrità, l-innovazzjoni u s-sostenibilità tal-ekonomija tkun ta' importanza assoluta. F'kummenti li tal-Net News, Bernard Grech saħaq illi huwa imperattiv li tiġi restawrata l-integrità u r-reputazzjoni ta' pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista wkoll li minflok l-ekonomija tal-kwantità hemm bżonn ekonomija tal-kwalità, l-innovazzjoni u l-kreattività. Ma fil-waqt li insista li żieda fil-popolazzjoni trid tiġi indirizzata. Kull darba li jien tistenna iktar sigħat żejda, tistenna fl-isptar, tistenna biex tieħu servizz x'imkien, li tistenna biex titla tal-linja, tistenna biex tieħu xi tip, tistenna moħħal fit-traffiku, ftakar li dak huwa dovut għaliex Robert Abela u Joseph Muscat qabbew lil pajjiżna popolazzjoni esaġerata, kważi irdupjaw l-popolazzjoni u allura ikun hemm twaħħil kullumkien. Bernard Grech sostna li l-priorità assoluta għandha tkun il-poplu, l-edukazzjoni u s-saħħa tan-nies, il-benesseri tal-pedamenti tas-soċjetà tagħna.